Il-kandidati meqjus estremisti tal-Partit Nazzjonalista u l-favoriti tal-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ma kellhom l-ebda kliem ta' kundanna l-kidba tal-blogger tal-Partit Nazzjonalista Defni Caruana Galizia dwar il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco. L-istar candidate tal-Partit Nazzjonalista Salvo Mallia kien l-ewwel wieħed li ħareġ jiddefendi lil Caruana Galizia. It's her job. Ma Mallia jum qabel il-Malta Summit fil-Belt Valletta kien hemm ukoll il-kandidat nazzjonalista David Take li wkoll ma kundannax lil Caruana Galizia. Fejn tikkundanna għal Defni hemmhekk għal dik il-kitba. Ma nikkundannax ġurnalist li jiktop opinjoni. Kandidat ieħor meqjus bħala estremist Wayne Hewitt ukoll iddefenda lil blogger nazzjonalista. Ta' dritt tikteb kif trid. U jidher li Salvo Mallia mhux se jiddejjaq xejn ikompli mal-kidba ta' Caruana Galizia kontra l-Viċi Kap Nazzjonalista. Jien għal-essin attakka jien il-Viċi Kap tiegħi.